Matul il-jum tal-ħand bosta familji żgħażagħ anzjani u turisti kellhom l-opportunità li jattendu l-attività annwali Ġenna ta' Ġonna li ssir madwar il-lokalità tal-Furjana. Din is-sena kienet it-12 l-edizzjoni ta' Ġenna ta' Ġonna fejn wieħed seta' jiżur numru ta' stabbilimenti, esibizzjonijiet u anke mużewijiet li toffri l-lokalità. Net News kien preżenti għal din l-attività fejn tkellimna mal-Viċi Sindku tal-Furjana James Aronellu li spjega l-importanza ta' dan l-avveniment u tenna kif Ġenna ta' Ġonna ta' jew identità l-Furjana. L-importanza ta' Ġenna ta' Ġonna hija fuq kollox fejn aħna qed nisibixxu is-sabiħ tal-lokalità tagħna. Ħafna nies jgħaddu mill-Florjana matul is-sena kollha, però ftit japprezzaw li din il-lokalità li dis-sena qed tgħid mit-sena għandha dar rikkezzi kollha. Rikkezzi kbar qegħdin hawnhekk fi Ġinien il-Mall, Ġinien il-Mall huwa ġinien storiku, ġinien l-Argotti, għandna 100,000 eżibizzjoni letteralment fejn wieħed jista' jiġi u jgawdi l-lokalità tal-Florjana. L-importanza tifdajiet bħal dawn fuq kollox li insaħħu l-identità fuq kollox tal-lokali. Nies ikunu iktar konxi tar-rikkezzi li hawn fil-lokalitajiet Maltina u Awċin u fuq kollox ukoll li bħala kunsill lokali ninsistu li il-Florjana għandha il-ħajja għandha biex niftehmu is-saħħa l-potenzjali li tkun lokalità isbaħ milli diġà hi. Intan James Aronellu saħaq ukoll kif attività bħal din tgħin biex timbotta l-lokalità l quddiem u żżid l-arfien dwar il-lokalità. U ovvjament f'tafdijiet bħal dawn jgħinu biex il-lokalità tkompli timxi l-qudiem fuq kollox l-arfien dwar il-lokalità ikompli jiżdied. Numru ta' persuni kellhom iċ-ċans li jżuru wirjiet storiċi bħal ġibjun ta' Vilena li jinsab taħt l-iskola primarja tal-Furjana li kien iservi bħala shelter fit-tieni gwerra dinjija u li issa nfetaħ l-ewwel darba għal pubbliku. Mattias Buħaġar, wieħed mill-5 kuraturi li jedu sieb il-Kappella ta' San Publiu, spjegalna dwar l-irwol u l-istorja ta' din il-kappella li wkoll tinsab fil-Furjana. Bħal kull sena f'nhar Ġenna ta' Ġonna l-attività li jorganizza l-Kunsill, il-kappella ħadet sem. Din is-sena il-kappella qiegħda tiċċelebra l-20 sena miftuħ tagħha. Din bażikament bdiet minn ftit tfal li xtaqu ikabru l-kull tagħhom lejn San Publiu, lejn Alla wkoll. U dejjem evolvit. Minn tfal spiċċaw jieħdu ħsiba żgħażagħ, adulti nies ta' kull età tista' tgħid. L-irwol tagħna hu li nżommu din il-kappella ħajja, għaliex f'din il-kappella hawn ħafna storja minkejja li l-20 sena naħseb hawn artefatti li jmorru mijiet ta' snin lura. Intant persuni preżenti kellhom l-opportunità li jżuru wkoll wirji storiċi bħall-istazzjon tal-Furjana, għatta knejjes u ġawrijiet oħra.